L-Isptar Ġenerali ta' Għawdex se jagħmel pass importanti l qudiem fil-qasam kardjaku għal pazjenti Maltin u Għawċin bl-introduzzjoni tas-servizzi ġodda tal-Cardiac CT u Cardiac MRI. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela fi żjara li għamel f'dan l-isptar. Il-Ministru Abela qal kif wara l-akkwist riċenti taż-żewġ scanners bl-aħħar teknoloġija tal-MRI u CT scan, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex issa jista' joffri testijiet tal-qalb dettaljati li jippermettu djanjosi aktar bikrija u preċiża. Huwa spjega kif l-introduzzjoni tal-Cardiac CT tippermetti detezzjoni rapida ta' mart tal-arterji tal-qalb f'pazjenti b'riskju baxx u intermedju. Dan fil-waqt li l-introduzzjoni tal-Cardiac MRI toffri eżamijiet fil-fond tal-funzjoni tal-qalb. Intqal kif grazzi għal kollaborazzjoni tad-Dipartiment tal-Medical Imaging f'Malta u Għawdex u tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija, dan is-servizz se jippermetti djanjosi effiċjenti u trattament avvanzat tal-mart tal-qalb, filwaqt li jenfasizza wkoll l-impenn tal-Gvern li jiżviluppa s-servizzi tas-saħħa u jtejjeb ir-riżultati għall-pazjenti. Il-Ministru elenka wkoll kif dan l-investiment fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex se jgħin l-Isptar ta' Malta. Waiting list għal pazjenti Għawċin tista' tgħid ma teżistix. Mhux tal-li hekk tal-li l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex qed jgħin lill-Isptar ta' Mater Dei biex jitnaqsu il-waiting list hemmhekk ukoll.